Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Malta pajjiżna. Din it-tema ewlenija tal-kampanja tal-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista Steve Ellul. Unila din il-kampanja tiegħu fi Pjazza Carlo Diacono fiż-Żejtun. Ellul saħaq li pajjiżna jixaqlu aħjar u għandu jkollu membri parlamentari Ewropej li verament jiġġieldu għal benefiċċji ta' pajjiżna. Il-kandidat Laburista lill-Parlament Ewropew għallu jemmen li wasal iż-żmien li ma jkontentawx ruħna b'dak li għandna u li jekk naħdmu flimkien inkunu nistgħu nagħmlu l-pass li jmiss, dak li nibnu l-futur aħjar fuq is-suċċessi tal-lum. Fl-intervent tiegħu Steve Ellul għal li Malta pajjiżna il-lejra ta' ħafna u li pajjiżna għada jista' jkun mudell għall-Ewropa kollha. Aħna nemmnu li biex taħdem għal pajjiżek anke fl-istituzzjonijiet Ewropej, l-ewwel trid tkun tħobbu. U għalhekk qed nagħmlu kampanja pożittiva ħafna mimlija enerġija sabiex inħeġġu lil kulħadd il-kull min għandu għall-qalbu dal-pajjiż jingħaqad magħna. U ħadna pjaċir propju l-bieraħ propju fil-mument tal-launch ta' din il-kampanja li rajna żgħażagħ u anzjani ħaddiema u self-employed, ħafna Maltin u ħafna Awċin jingħaqdu magħna fuq dan il-pass. Steve Ellul spjega li l-politika fuq livell Ewropew fid-dawl ta' kollu li tiġi madwarna u turija ta' kemm importanti li kulħadd jivvota. Semma l-kisbiet ta' Malta fl-Ewropa li waslu għall-Ewropa aktar nadifa, grazzi għall-ħidma ta' membri Ewropej Maltin. Waqt it-tnedija għamlu wkoll interventi tagħhom diversi personalitajiet li spjegaw li Ellul u persuna li jemmen ferm f'pajjiżna fil-kisbiet tiegħu u fil-potenzjal tiegħu u għalhekk u l-pass naturali ta' Ellul li jkun kandidat għal dawn l-elezzjonijiet.